Id-deputat Franco De Bono jwieġeb kritika li saret fil-konfront tiegħu fuq Facebook. Fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, Wayne Hewitt, partitarju akkanit nazzjonalista, appella lil Franco De Bono biex fi kliemu ma jkomplix jaqa' għannejk u jwaqqa' għannejk lil Partit Nazzjonalista. Immedjata it-tweġiba ta' Franco De Bono. De Bono talab lil Hewitt biex jindirizza lis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Barċolovir b'dan il-lingwaġġ. Żied li huwa għandu id-dover li jsemma leħen il-poplu li eleġġih. De Bono wieġeb ukoll kummenti ta' persuna oħra illi ħallit messaġġi jibes dwaru fuq il-paġna ta' Facebook ta' Hewitt. Din il-persuna akkużat lil De Bono illi kien wasal biex kważi qeret lil Partit Nazzjonalista u lill-Gvern waqt li appellatlu biex jieqaf joħloq dik li skontija huma iktar inkwiet u problemi. Għal darb'oħra Franco De Bono wieġeb b'mod dirett. Saħaq mill-ġdid li l-problemi jinsabu fil-kabinett. Persuna oħra kiteb li meta plejer joħodha mal-coach jitlaq huwa. De Bono wieġeb anke dan il-kumment. Talab biex wieħed jara x'qed jgħidu s-supporters u żied li f'demokrazija is-supporters huma l-elettorat illi jibqa' dejjem sovran. Intant fuq il-paġna ta' Facebook tiegħu id-deputat mill-5 Distrett waqt li fakkar illi kellu jkun l-speaker biex il-Gvern salva fil-vot ta' sfiduċja f'Jannar li għadda, raġa' l-attenzjoni illi ħadd għadu ma rriżenja. U dan kiteb Franco De Bono minkejja li l-Prim Ministru qed jammetti li saru l-iżbalji u minkejja r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Fl-istess ħin, fl-editorjal tiegħu tal-lum, il-ġurnal The Times staqsa x'ġid għamel lill-Gvern fil-Parlament il-vot ta' fiduċja illi jingħata Lorenz Gonzi fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.